Għodni miegħek f'din il-ġlieda biex isem pajjiżna terġa' tieħ id-dinjità li jixraqlu. Jien miegħek f'dan il-vjaġġ, jiena miegħek għal Malta Cup. Grazzi ħafna. Messaġġ b'saħħtu mill-Kunsillier George Muscat li wara li għal xi żmien dbiet mill-politika illum reġa' ngħaqad mal-Partit Nazzjonalista biex flimkien ma' Bernard Grech jaħdem sabiex pajjiżna jingħatalu lura dak li jixraqlu. Huwa faħħar lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, persuna li jemmen f'kull individwu u li jaħdem fl-aħjar interess ta' Malta. George Muscat ħeġġeġ lin-nies sabiex jagħmlu l-ewwel pass u jersqu huma lejn il-Partit Nazzjonalista, partit li għadu ma waqafx jiġġieled favur il-ħajja, favur persuni b'diżabilità. U jiena ġejtaw biex innissel dik it-tama f'dawk kollha li qegħdin jaqtaw qalbhom biex jerġgħu lura f'din il-familja tant kbira. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech min-naħa tiegħu laqa' lil George Muscat lura fil-familja Nazzjonalista għaliex għall-Partit Nazzjonalista riġenerazzjoni ma tfissirx li telimina lin-nies iżda li f'katina flimkien naħdmu għal ġid tal-pajjiż. Dawn kollha qegħdin fil-politika għar-raġuni t-tajba, mhux biex jisservew imma biex isservu lilek. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li hu jinsab kommess li jerġa' jagħti lil pajjiżna reputazzjoni li verament tixraqlu. Partikolarment il-bankiera jgħidu li kemm huwa importanti li mill-aktar fis noħorġu mill-grey list ħalli nuru lid-dinja li dan il-pajjiż miexi l qudiem ħalli nerġgħu nibdew nattiraw l-aqwa u l-aħjar investiment barrani. Huwa qal li se jkompli jutilizza l-ħila li għandhom iż-żgħażagħ ta' pajjiżna fejn gvern ġdid nazzjonalista se joħloq 10 setturi ekonomiċi ġodda sabiex dawn iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jimirħu fihom. Li dawn l-10 setturi ma jagħmlux ħsara lill-ambjent ta' pajjiżna mela ħanżidu x-xogħol. Ħajkonna pagi aktar diċenti u b'saħħithom għal ħaddiema tagħna, speċjalment taż-żgħażagħ. Se jkollna aktar opportunitajiet b'dawn il-pilastri. Se nżidu allura dħul tal-gvern u l ħajkun iktar biex ninvestu. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista bil-fatti qed juri kif se jwettaq il-ġid u joffri kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd. Fil-Partit Nazzjonalista l-elementi huma kollha tajbin u kollha qegħdin hemm biex jagħmlu il-ġid lin-nies u mhux biex jaħtfu il-ġid tan-nies. U appella biex kull min irid ibiddel is-sitwazzjoni li nsab fiha pajjiżna għandu jagħti l-vot tiegħu lill-Partit Nazzjonalista. Dik l-espressjoni demokratika, dak is-saħħa demokratika nitolbok biex tuża u tuża bl-aħjar mod. Billi tażel il-viżjoni li dan il-pajjiż għandu bżonn. Il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li jiena nagħtik il-kelma lil wettaqa flimkien ma' sħabi kollha li qegħdin hemm biss biex iservu lilek. Marija Franca Lanza, Net News. U allura l-aħħar appell tiegħi lilek